9 vetturi kummerċjali li jaħdmu kompletament bl-elettriku ser jingħaqdu mal-flotta tal-karozzi kummerċjali tal-kumpanija Burmarrat Commercials. Dawn il-vetturi ġew inawgurati fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat waqt attività l-ħamis filgħaxija. Il-Prim Ministru faħħar bi sħiħ din il-kumpanija li ħadet l-inizjattiva biex tieħu dan il-pass il quddiem u tibda tuża dawn it-tip ta' karozzi fit-toroq ta' Malta għal arja iktar nadifa. Huwa għamel referenza għal viżjoni u x-xewqa li għandha Malta sabiex inkunu l-ewwel pajjiż fl-Ewropa li naqilbu kompletament għal vetturi li jaħdmu bl-elettriku. Għalli bħalissa għaddejjin studji u taħdidiet sabiex Malta tkun imħejja tajjeb qabel u wara din il-bidla. Sherin Gauci, waħda mid-diretturi tal-kumpanija, spjegat li huma ħadu din id-deċiżjoni sabiex ikunu pass ieħor il quddiem sabiex pajjiżna jilħaq il-miri tal-Unjoni Ewropea dwar l-emissjonijiet fl-arja u karozzi li niġsu l-arja. Ħadna inizjattiva li nimportaw vetturi li jaħdmu bl-elettriku, nixtiequ li ir-requirements tal-Unjoni Ewropea biex jispiċċaw il-vetturi diesel u petrol u jiġu replaced b'electric vehicles nejnu biex isseħ. Is-Sinjura Gauci temmet billi ħeġġet lil kumpaniji oħra sabiex jieħdu din l-inizjattiva u jdaħlu mal-flotot tagħhom karozzi li jaħdmu bl-elettriku. Dan sabiex l-arja f'Malta u Għawdex tkun aktar nadifa u jgawdu minnha wkoll il-ġenerazzjoni futura. Jiena nħeġġeġ li kumpaniji oħrajn jieħdu din l-inizjattiva u jipprovaw daw il-vetturi. Għal din l-inawgurazzjoni attendew ukoll diversi membri parlamentari u persuni oħra li għandhom x'jaqsmu ma' dan is-settur. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.